Il-Partit Popolari Ewropew, l-akbar partit fil-Parlament Ewropew, għażel lill-Partit Nazzjonalista sabiex jospita l-Assembleja Politika tiegħu. Tant ħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino flimkien mas-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista Beppe Galea. Matul il-konferenza ġie spjegat l-impenn tal-Partit Nazzjonalista sabiex jieħu sehem u jaħdem f'diskussjonijiet li waslu għal deċiżjonijiet importanti li jaffettwaw lill-Ewropa imma anka lil pajjiżna. Fid-diskors tiegħu is-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino spjega li huma diversi il-mexxejja ta' pajjiżi Ewropej bis-sem ta' anka l-Prim Ministru tal-Marokk li se jkunu qed jattendu għal din l-Assembleja fid-Dar Ċentrali fejn spjega li bħal ħafna li PP jemmen illi pajjiżna għandu futur sabiħ u għalhekk wara l-fiduċja fil-Partit Nazzjonalista li jista' jġib il-bidla illi tant jeħtieġ pajjiżna. Il-Partit Popolari Ewropew flimkien mal-partit membri tiegħu jemmnu li pajjiżna għandu futur sabiħ, illi minkejja l-kwiżijiet li daħħalna fihom dan il-gvern għada jista' jkun aħjar millum u jemmnu allura li l-Partit Nazzjonalista jista' jkun dak li jġib il-bidla f'pajjiżna. Allura kien il-Partit Popolari Ewropew li stieden lill-Partit Nazzjonalista biex jospita dan is-summit importanti lill-Political Assembly importanti ġewwa pajjiżna. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Internazzjonali Beppe Galea spjega li kien propju l-Partit Nazzjonalista illi ħadem sabiex f'din l-Assembleja jiġu diskussi temi li huma realtà kemm tal-Ewropej imma anka tal-poplu Malti Wawċi fosthom l-għoli tal-ħajja u l-Mediterran. Inna naħdmu għal daw ix-xhur kollha mal-Partit Popolari Ewropew biex l-aġenda tal-Maltin titpoġġa fuq il-mejda tal-Assembleja Politika u hemmhekk qegħdin naraw il-rappreżentanti tal-partiti kollha li huma parti mill-Partit Popolari Ewropew jiddiskutu l-issues bħalma huma l-Mediterran li huwa l-qalbna ħafna u anke l-kwalità tal-ħajja. L-Assembleja Politika illi se ssir fil-21 u 22 ta' Novembru fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista hija fost l-ogħla laqgħat tal-akbar partit fl-Ewropa, il-Partit Popolari Ewropew. Il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jospita lil numru ta' mexxejja Ewropej illi huma parti mill-IPP bis-semm ukoll ta' mexxejja mill-Lebanon u l-Marokk. Preżenti għal din l-Assembleja ħajkun ukoll il-President tal-Partit Popolari Ewropew Manfred Weber flimkien mal-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola.